Għall-ewwel darba wara l-esibizzjoni tagħhom flimkien fil-Louvre ta' Abu Dhabi, iż-żewġ ċippi antiki ta' Malta naqdu fil-Mużew Nazzjonali tal-Arkeoloġija fil-Belt. Dawn iż-żewġ pilastri tal-irħam infirdu fl-1782 meta waħda minnhom ingħatat lil Franza mill-Gran Mastru de Rohan. Minn dakinhar dan baqa' fil-Mużew tal-Louvre f'Pariġi waqt li eżemplari identiku tiegħu baqa' fil-Belt Valletta. F'konferenza tal-aħbarijiet li matula tnediet il-wirja The Chippi of Malta, Their Story and Voyage ġi spjegat is-sinifikat storiku tagħhom għax fuqhom tnaqxu skrizzjonijiet bil-Feniċju u l-Grik. Dawn l-iskrizzjonijiet kienu kruċjali biex fl-1758 l-istudjuż Franċiż Jean-Jacques Barthélemy iddeċifra l-alfabet Feniċju. Iċ-Chairman ta' Heritage Malta Mario Cutajar qal li dawn iż-żewġ kandelabri huma ħaġa waħda mal-istorja ta' pajjiżna u jiftħu bosta twieqi fuq l-istorja tagħna. Li reġgħu iltaqgħu hawn Malta, qal is-Sur Cutajar jagħtina opportunità nsiru nafu iktar dwarna u wirtna u spjega wkoll x'ġara s-sena li għaddiet waqt li kienu fil-Louvre ta' Abu Dhabi. Il-wirja kienet suċċess u rajna waqt li konna hemmhekk li kien ikun tajjeb jekk meta tkun sejra lura lejn il-Louvre tgħaddi hawnhekk u nagħmlu l-wirja. U nagħmlu l-wirja għax fiha ħafna sinifikati għalina. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali Owen Bonnici qal li r-ritorn tagħhom mhuwiex biss ċelebrazzjoni tal-wirt arkeoloġiku ta' Malta, iżda xhieda tar-rabtiet dejjema bejn Malta, Franza u l-imsieħba kulturali madwar id-dinja. Il-Kap Eżekuttiv ta' Heritage Malta Noel Zammit fisser bħala privileġġ il-wasla f'Malta ta' dawn iż-żewġ artefatti imprezzabbli flimkien għax qal li permezz tagħhom nistgħu naqsmu l-istorja tagħhom mal-viżitaturi tal-mużew. Il-wirja tixħed dawl ukoll fuq il-mistoqsijiet kontinwi dwar l-oriġini taċ-ċippi e kif l-istudjużi jkomplu jesploraw meta u kif waslu Malta għall-ewwel darba.